Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Missier Qaddis fil-familja ta' Ġesu, Giuseppi u Marija, inti tajtna eżempju ta' relazzjonijiet sbieħ. Relazzjonijiet sbieħ bejn Marija u Giuseppi u relazzjonijiet sbieħ ma' Ġesu. Nitolbu katina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex nitalmu minnhom kif inħobbu lil xulxin tassew. Għallimna biex bħalhom inkunu kapaċi nitkellmu ma' xulxin. Narfu nwissu lil xulxin fil-familja tagħna. Għatina li bħalhom inkunu mitħla tal-kelma ta' Alla u mitħla tat-tempju biex nitmantnew kontinwament bl-imħabba tiegħek. Inti li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-lejla tajba lil kulħadd. Mela bl-għajnuna Talla wasalna għall-aħħar riflessjoni tagħna. Jekk tiftakru l-ewwel ġurnata tkellimna dwar dak li qiegħed jiġri bħalissa f'pajjiżna u kif il-kelma Talla ddawwalna biex nieħdu din is-sitwazzjoni bi-spiritu Kristjan. It-tieni ġurnata mbagħad introduċejna rwieħna għal ftit skills, għal ftit eżerċizzi importanti. Inħadmu abilitajiet, kapaċitajiet li jistgħu jenuna biex ngħixu relazzjoni tagħna fil-familja b'mod iktar awtentiku, b'mod iktar veru. U fl-ewwel jum għalkemm ma tantx kien jinstema' il-sound, irriflettejna fuq is-smieħ. Forsi għalhekk ma kienx jinstema' għax irriflettejna propju fuq is-smieħ. Fit-tieni jum imbagħad irriflettejna fuq kif naffrontaw il-konflitti. Fit-tielet jum, l-erba' imbagħad irriflettejna ftit mhux biss fuq kif komplejna xi ftit dwar kif naffrontaw il-konflitti, imma wkoll riflettejna fuq kif aħna nistgħu naċċettaw, niksbu l-imħabba ta' Alla fil-ħajja tagħna, kif ikollna esperjenza tal-imħabba ta' Alla fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Kullum se nirriflettu ftit fuq kif nieħdu ħsieb xulxin. Il-bieraħ provajna nirriflettu ftit, niflu ftit skill importanti, kif nieħdu, kif nixorbu mill-imħabba ta' Alla fil-ħajja tagħna, kif ikollna l-enerġija, spiċċajna bil-tixbija tad-dawlu tal-ilma, u llum issa se nippruvaw naraw ftit kif inħadmuhom flimkien, kemm fir-relazzjoni ta' bejnietna kif ukoll fir-relazzjoni mal-ulied. Għalhekk illum hekk ser tkun riflessjoni kemm xejn prattika dejjem li titlaq bil-kelma Talla u mill-esperjenza tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Kieku jkolli nibda billi nistaqsikom għalfejn iżżewwiġtu? Xi tkun ir-risposta tagħkom? Tgħidulix għax ma konniex nafu għal xi teħlin ta' dik ukoll, għax dik ħadd ma jkun jaf għal xi tieħel, imma aħna niżżewġu biex inkunu aħjar, hekk jew le. Żgur li kollha kemm intom kellkom fraskom, kellkom f'moħħkom l-intenzjoni li tkunu aħjar milli kontu qabel. U bir-raġun, anke San Pawl stess fl-ittra lil Kolossin kapitlu 3 jgħidilna illi min jiżżewweġ biex is-sliem ta' Kristu isaltan fil-qlub ta' min jiżżewweġ, fil-qlub tal-mara u tar-raġel. Dak is-sliem ikompli San Pawl li għalih kontum sejħa biex issiru ġisem wieħed. Mela intom issiru ġisem wieħed, ir-raġel u mara issiru ġisem wieħed propju għal raġuni waħda. Biex is-sliem ta' Kristu jammar fikom it-tnejn fil-familja ta' biex ikolkom iktar paċi tal-qalb. Kemm sabiħa din, però dak li jixtieqilna San Pawlu, dak li xtaqna aħna qabel ma żżewwiġna, dak hu veru li qiegħed iseħħ bħalissa, dak hu veru li qiegħed jitwettaq fil-familja tagħna, fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. U jekk mhux veru, jekk m'għandniex is-sliem ta' Kristu, naħseb li ta' min jistaqsi, ta' min jirrifletti u jgħid imma għalfejn, kif nistgħu niksbuh dan is-sliem ta' Kristu? Jien naħseb li jista' jiġrilna illi nixtiequ li nkunu aħjar. Il-kol kemm aħna ma fil-fatt ma nkunux qed nimpenjaw ruħna biex nkunu aħjar. Hekk jew le. Żgur li kif qedna l-kol kemm aħna l-kol kemm intom iżżewwixtu biex tkunu aħjar. Imma mbagħad mat-triq dan l-iskop jintilef
U flok li tkun aħjar bħala raġel u mara u forsi bit-tfal bil-familja, dan l-iskop isir ieħor. Sa naraw ftit kif jistgħu jinbidlu l-iskopijiet ta' relazzjoni tagħna. Kif nafu, iż-żewġ skopijiet fundamentali ta' żwieġ huma li r-raġel u l-mara iħobbu lil xulxejn, li jieħdu ħsieb xulxejn. U l-bieraħ ippruvajna nirriflettu ftit fuq xi ġifieri tħobb. Illum inkomplu nitkellmu fuq l-imħabba ta' bejn ir-raġel u l-mara b'mod iktar prattiku, iktar konkret. Imma mhux biss, l-iskop ieħor ta' żwieġ huwa li l-familja, l-koppja jkollha tfal u trabbihom tedukawhom fl-għoża u fl-imħabba. Mela, iż-żewġ skopijiet ta' żwieġ li min huma? Illi nħobbu lil xulxejn, li jkollna relazzjoni tajba flimkien, li ntejbu dejjem iktar relazzjoni ta' bejnietna r-raġel u l-mara u li nrabbu nedukaw mill-aħjar li nistgħu l-tfal tagħna. Issa, ejjew nirriflettu ftit imma llejla jekk fl-għażliet tagħna aħniex nimmiraw, aħniex nistinkaw biex dawn iż-żewġ skopijiet nilħquhom. Jew inkella forsi mingħajr ma nafu jekk qbadniex direzzjonijiet oħra. Għax jista' jkun li jekk jien ħsiebni biex naħdem minn filgħodu sa filgħaxija, jekk jien ħsiebni iktar fil-karriera, jekk bqajt marbut iżżejjed mommi u ma' missieri, jista' jkun li dawn iż-żewġ skopijiet importanti ta' żwieġ li mħabba ta' bejn xulxejn u l-imħabba u t-trobbija tajba tal-ulied jista' jkun li ma nilħquhomx. Mhux billi npoġġu quddiem għajnejna l-iskopijiet, mhux billi jkollna ċar qudiemna qabel ma niżżewġu fejn irridu naslu, mhux biżżejjed daqshekk, imma mbagħad matul il-ħajja ta' żwieġ, matul l-istorja ta' żwieġ tagħna, irridu nistinkaw, nimpenjaw irwieħna biex dawn iż-żewġ skopijiet nilħquhom. Mela ħnibdew mill-ewwel skop. Nieħdu ħsieb xulxejn. Inħobbu lil xulxejn. U ngħid nieħdu ħsieb xulxejn għax forsi tixbor ħafna iktar fija l-kelma li tieħu ħsieb, li trid il-ġejt lill-persuna l-oħra. Iktar milli tħobb, għax ħafna drabi aħna bimħabba nifhmu biss dak li nħossu, dak li tħoss. Però l-bieraħ jekk tiftakru riflettejna tajjeb fuq xi ġifieri tħoss, ħafna drabi jekk jien inħoss ħafna mħabba għalik, mhux hekk bħal fil-bidu tal-erusija u forsi fil-bidu ta' żwieġ, inħoss ħafna mħabba għalik. Ħafna drabi nkun ingannat għaliex, għax mhux tant qiegħed inħoss ħafna mħabba għalik, imma qiegħed inħossni ħafna kuntent illi l-preżenza tiegħek qiegħda tagħtina ħafna lili. Illi jien inkun sew miegħek. Noqogħdu naqra attenti għax ħafna drabi nibdlu l-imħabba ma' dak li qiegħed inħoss fil-preżenza tiegħek. L-imħabba jwisq iktar minn dak li nħoss fil-preżenza tiegħek. Allura sewwa, allura meta jien ma nħossniex kuntent fil-preżenza tiegħek, allura jiena ma nibqax inħobbok. Allura jekk jien nipprova nagħmel kull ma nista' biex inti tkun sew, tkun aħjar, imma ma baqalix dak il-feeling qawwi li kelli fil-bidu ta' relazzjoni. Allura jien m'għadniex inħobb u żgur li għadni nħobbok. Anzi, dik li mħabba li forsi fil-bidu kienet biss sentiment, issa ġiet integrata ngħidula. Qed timmatura, qed tikber. Ma jfissirx li s-sentiment intilef, le, dan għandna nieħdu ħsiebu. Dan iridu nagħtu kasu. Illum ukoll anke wara 20, 30, 40 sena żwieġ. Irridu nieħdu ħsiebu s-sentiment. Imma rridu nintegrawh ukoll ma' xiex, ma' deċiżjonijiet, ma' għażliet, ma' l-għażla li inti f'ħajti tiġi l-ewwel qabel kollox. Inħossni kif inħossni. Tant tkun qawwija din li anke meta int ma tibqax tissodisfari l-bżonnijiet l-iktar bażiċi tiegħi dak li jien nixtieq imma xorta waħda jien nibqa' nriedlek il-ġid. Din hija l-imħabba ta' veru. U allura kif nieħdu ħsieb xulxejn biex ikollna dejn l-imħabba fir-relazzjoni, biex l-imħabba ma tiqafx sempliċement f'dak li nħossa lik. Jiena ħafna drabi niltaqa' ma' persuni u veru nistaġeb u ngħidulhom ħafna lill-arajjes min jaħdem ma' l-arajjes jaf x'qiegħed ngħid. Ngħidulhom ħafna lill-arajjes. Għax ħafna drabi tiġi koppja fejn tiġi xi ħadd fejni u jgħidli isma' li jiena m'għadni nħoss xejn ta' lejn ir-raġel tiegħi jew jiena m'għadni nħoss xejn lejn il-mara tiegħi. Jiena nibqa' hekk biċċi, so what? X'ifisser dan? Ifisser li issa seżżarma? Jekk seżżarma, jekk
Allura jekk ma nħoxxejn jien issa se nieqaf mir-relazzjoni xi fisser dan? Ifisser li jiena bnejt ir-relazzjoni tiegħi dejjem kemm jien miegħek fuq dak li jien ħassejt, fuq dak li inti tajtni, fuq il-pjaċir li jien ħassejt ġo fija, fuq il-gost li jien ħassejt ġo fija miegħek. Mela jfisser li inti qatt ma ħabbejtni. Mela jfisser li rridu nibdew mill-bidu nitalmu xi tfisser tħobb. Ma nafx aħniex nifhmu l-kunċett, però dan huwa kunċett fundamentali fir-relazzjoni tal-miżżewġin. Inkella tiġi ġurnata tajjeb u tqum hekk weqgħet xi ħaġa mis-sema u tgħid illa jiena m'għadni nħoxxejn lejn ir-raġel tiegħi mela jkolli nħallih. Le! Ma tħallihx lir-raġel tiegħek għax ma tħoxxejn leh. Mela li mħabbej biss dak li inti tħoss, iwis iktar minn dak li inti tħoss. Għaliex, għax aħna barra li aħna emozzjonijiet, aħna intelligenza, aħna rieda, aħna deċiżjoni, aħna għażla, aħna commitment. U inti l-raġel tiegħek meta tiżżewġu ma tgħidlux jiena se nibqa' miegħek sakemm nibqa' nħoss xi ħaġa għalik, ma tgħidlux hekk, imma tgħidlu jiena nħobbok inħoss għalik, jiġifieri nħobb. U nirrispettak li iktar milli nħoss għalik, nirrispettak, niddeċiedi li nieħu commitment miegħek għal ħajti kollha fit-tajjeb u fil-ħażin, fil-martu fis-saħħa. Imma ħafna drabi, sfortunatament, dak li ngħidu fi biex ma nkunux nifhmu jew forsi ma nkunux kapaċi, ma jkollniex il-kapaċità psikoloġika li ngħiduh b'mod awtentiku, b'mod ta' veru. Allura x'jiġifieri, xi fisser meta aħna ngħidu nieħdu ħsieb xulxin? Nieħdu ħsieb xulxin ifisser iwa inħobbu lil xulxin bl-emozzjonijiet tagħna mela le, ma nistgħux narmuhom dawk anzi rridu nieħdu ħsiebhom. Irridu nieħdu ħsieb il-ftit romantiċiżmu li jkun hemm fir-relazzjonijiet tagħkom bħala miż-żewġin, tieħdu ħsiebu. Fejn fin jiġi birthday, jiġi anniversarju, tiġi okkażjoni, tieħdu ħsieba, mod partikolari l-irġiel. Dawk jieħdu gost bihom in-nisa. Aħna lina l-irġiel huma affarijiet kważi ċuċati, ħmerijiet, imma n-nisa huma importanti. U inti jekk tħobb persuna ma toqgħodx tara għalik xi tfisser l-oġġett, imma tara xi tfisser għalija, jekk għalija importanti, mela inti l-importanza tagħha l-ħaġa. Għax jien ma nħossiex, allura billi ma tħossiex, jekk hija xi ħaġa tajba u sabiħa għalija, mela nagħmilha għax inħobba lill-mara tiegħi. U bil-maqlub, mhux ir-raġel lejn il-mara biss, imma l-mara lejn ir-raġel ukoll. Jekk hemm imħabba ta' veru. Ħafna drabi x'jiġrilna aħna, ħafna drabi aħna nħobbu billi mingħajr ma nindunaw nippruvaw nirrepetu dak li jomna u missierna kienu jagħmlu ma' xulxin. Ġibilkom eżempju sempliċi, jekk missieri kien iħobb il-lommi billi fil-birthday jew kultant jew xi darba fejn fien jixtrila xi ħaġa li toġobha, allura jien minn għalija illi biex inħobb lil marti jrid nixtieqla xi ħaġa li toġobha. Forsi marti mhux hekk tħossha maħbuba minni, forsi marti tħossha maħbuba minni billi jiena nqatt iktar ħin magħha. Forsi ommi u missieri qatt ma kienu jkunu flimkien, missieri xogħol mid-dlam sa dlam, ommi d-dar, imma forsi marti l-lum ma tridx l-oġġett prezzjuż li missieri kien jixtri lill-ommi u li jien minn għalija bekk ser nami jew ser inħobb lil marti le. Forsi marti l-lum tixtieq li jiena nqatt iktar ftit ħin magħha. U allura waħda mill-iktar affarijiet importanti fir-relazzjoni ta' bejnietna biex l-imħabba tagħna tikbrej li jien inkun attent, imma x'joġoba lil marti, imma x'joġbu lil żewġi. Dak li qiegħed ngħid bl-Ingliż jissejjaħ li jien nkun naf x'inhuma dan il-psikologu Amerikan li studja ħafna il-familja li jismu John Gottman, isejħilhom il-love maps. Li jien inkun naf li min huma il-love maps tal-mara tiegħi. Jew il-love maps tar-raġel tiegħi. X'joġbu lir-raġel tiegħi, x'joġoba lill-mara tiegħi. U ma neħodix for granted li dak li joġob lili. Żgur aħna noħorġu kull nhar ta' Sibt immorru mal-ħbieb. U l-mara tkun miskina qiegħda fuq ix-xwieg. Għaliex għax jiena joġobni li nkun mal-ħbieb u allura bil-fors li l-mara li tjoġobha li tkun mal-ħbieb tiegħi. Mhux bil-fors. Mhux bil-fors. X'joġobha lill-mara tiegħi? Jekk jien niġi d-dar tiegħek u ngħidlek isma' tazz il-marrit, tgħidli le whisky, tazz il-marrit ngħidlek le whisky u tagħtini l-whisky, jien niżlu l-whisky bil-fors għax bil-fors. Inti kuntenta x'minha li ħabbejtni, imma jien kun niżil li velenu l-whisky. Għax int ma kontx attent għal bżonnijiet veri tiegħi. U dan jiġri ħafna fir-relazzjoni. Kemm aħna attenti għal dak li verament joġob lill persuna l-oħra.
għal dak li verament tixtieq il-persuna l-oħra. Din hija xi ħaġa fundamentali, importanti ħafna fir-relazzjoni. Biex inħobb tassew lil marti inrid ninteressa ruħi u nkun kurjuż għax forsi ma nafx. Inkun nistaqsi, imma x'jogħġbok lilek? Imma x'jagħmlek iktar kuntent? Imma x'jagħmlek iktar kuntenta? Il-mara lir-raġel, ir-raġel lill-mara. Hekk ħafna drabi n-nies huma iktar attenti għal dak li joġob lir-raġel milli-r-raġel attent għal dak li joġob lill-mara. Għax diġà mill-istruttura psikoloġika tal-persuna, ir-raġel inqas jagħti każ mill-mara. Il-mara tagħtik iktar każ mir-raġel. Allura dan ifisser illi hemm bżonn li nitkellmu flimkien. U nitkellmu flimkien mhux biss fuq min ser wassal it-tfal, mhux biss jekk wasalx iż-żmien għas-servizz tal-karozza, mhux biss min ser joħroġ it-tank tal-gass, mhux biss min se jagħmel dik jew se jagħmel l-oħra, imma jeħtieġ li nsibu ħin u nitkellmu ma' xulxin fuqna nfusna. U nagħmlu mistoqsijiet. Kif qed inħossni bħalissa? Kif qed tħossok fir-relazzjoni tiegħek miegħi bħalissa? X'tixtieq mir-relazzjoni bħalissa? Fejn inħoss li qed nisbalja? Fejn tħoss int li jien qed nisbalja u bil-maqlub? X'tixtieq differenti minni bħalissa? X'qiegħed jagħmlek nervuż bħalissa? Dawn il-mistoqsijiet li huma marbutin mal-persuna mhux mal-ħajja ta' kuljum. Għandna bżonn kemm ir-raġel u kemm il-mara. Għandna bżonn nidħlu ftit f'dik li ngħidula l-awtentiċità ta' relazzjoni. Ħafna drabi aħna dawn nispiċċaw mbagħad ngħiduhom tafu kif għax nispiċċaw nagħmluhom dawn il-mistoqsijiet. Tafu kif nagħmluhom wara ġlieda kbira. Ġi l-ewwel inħallu l-muntanja u xek tal-tensjoni u tal-ansjetà tikber, mbagħad tispara bir-rabja, nirrabjaw għal xulxin, mbagħad ikun hemm mument tal-kalma, mbagħad nibdew nispjegaw. Għax int ma tax minn xi għaddej bħalissa, għax jiena nixtieq li kieku inti. Kieku frankajna dik il-muntanja ta' tensjoni u għajjat. U għamilna mill-ewwel il-mistoqsijiet u provajna mill-ewwel naqsmu għal xulxin kif qegħdin inħossuna u x'nixtiequ minn xulxin, ara kemm enerġija nifrankaw. Kemm ħin nifrankaw. U kemm nistgħu ntejbu relazzjoni tagħna. Ma l-ewwel punt importanti illi jiena nħares lejn marti, nħares lejn żewġi u ngħid, imma dan żewġi biex ikun kuntent. Kif nista' nagħmlu kuntent? Xi ħobb żewġi. U mhux bil-fors dak li jagħmel kuntent li jagħmel kuntent lilu, jew jagħmel kuntent lilha, mhux bil-fors. Dak hu l-ewwel punt. Hekk fl-Iskrittura jekk ikollna mmorru u nqalbu il-paġni tal-Bibja u nsibu koppja li kienet attenta għal xulxejn, hekk nissuġġerilkom taqraw l-istorja ta' Tobija, il-ktib ta' Tobija. Hemm ċertu paragrafi verament sbieħ meta Tobija t-tifel ikun se jiżżewweġ lil Sara. Li jiltaqa' magħha din Sara f'pajjiż imbiet. U jitkellmu flimkien fuq xulxin, fuq il-ħtiġijiet ta' xulxin, fuq il-bżonnijiet ta' xulxin, fuq dak li jixtiequ minn xulxin, fuq dak li jixtiequ mir-relazzjoni ta' bejniethom, saħansitra anki fuq relazzjoni sesswali ta' bejniethom jitkellmu dawn Tobija u Sara fl-Iskrittura. Mela dak l-ewwel punt, it-tieni punt. Nerġgħu napprezzaw lil xulxin. Għax ngħid nerġgħu napprezzaw lil xulxin? Għax żgur illi meta kontu warajjes kontu kapaċi tapprezzaw ħafna kwalitajiet, dettalji ta' xulxejn, illi mbagħad ma' żmien u xek inrabbu l-kallu u ma nibqgħux narawhom, anzi nibdew naraw biss in-negattiv. Nagħmlu żmien fl-erusija li naraw ħafna pożittiv biex ma ngħidx naraw biss il-pożittiv. Għandna bżonn fil-ħajja ta' relazzjoni tagħna ta' żwieġ illum wara 10, 20, 25 sena miż-żewġejn, illi nerġgħu nibdew napprezzaw ftit il-kwalitajiet sbieħ ta' xulxin. Kemm ilek ma tgħidilha lill-mara tiegħek il-kemm sajjarti tajjeb illum? Kemm ilek ma tgħidlu lir-raġel tiegħek il-laħwa kemm inħossni secure miegħek, kemm inħossok tipproteġini? Kemm ilni ma ngħidlu jien lir-raġel tiegħi imma verament il-kelma tiegħek inħossha isserraħ li qalbi? Kemm ilni jien lill-mara tiegħi ma ngħidilha imma kemm nieħu gost niġi d-dar u nsiba d-dar tilqani. Kollox lest. Kemm ilni ma ngħidilha din lill-mara tiegħi, kemm ilni ma ngħidulu dan lir-raġel tiegħi. Hekk li nkun kapaċi napprezza iżjed
u għandna bżonn l-apprezzament. Kull bniedem għandu bżonn li jħossu apprezzat. U għandna bżonn allura niskopru iktar. Dan Gottman isejħilha bl-Ingliż nurture your fondness and admiration. Nurture your fondness and admiration. U jekk wasalt id-dar u stennejt ċikla tajba, imma l-mara ma laħqietx għax kienet imħabta bil-homework ta' tfal, jien nistgħu nibda ngerger. U ngħid tidejjem qatt ma ssajjar, qatt ma tlesti xejn. Jew inkella tagħmel dak li ngħidulu reframing. Inħares tejja minn naħa l-oħra ngħid il-laħwa kieku ma kienitx il-mara tiegħi tieħu ħsibijiet tfal u tgħinhom naqra fil-homework kieku dawn iridu jfendu għal rashom weħidhom għax jien m'għandix ħin. U jekk nagħmel dak li ngħidulu reframing, jiġifieri nħares tejja minn it-tazza mill-parti l-mimlija ngħid nirringrazzja l-Alla li okej llum ma sajritx imma għenet li tfal jagħmlu l-homework. Il-kapaċità li nara l-pożittiv, kemm għandna bżonna din fil-ħajja tagħna. Il-kapaċità li nara l-pożittiv. U hawnhekk nistedinkom jekk xi ħadd irid jikber fiha din il-kwalità din l-iskill, aqbdu l-ktieb tal-Anja tal-Anijiet kull ma huma 8 kapitli. Imma kull ma huma dawn it-8 kapitli l-arusa u l-arus, l-arusa hija l-art ta' Iżrael u l-arus huwa Alla f'dan il-ktieb, ktieb sabiħ ħafna. L-intimità, l-imħabba li hemm tiġri bejn Alla u Iżrael, il-poplu tiegħu. Imma kull ma jagħmlu dawn it-tnejn taf x'jagħmlu l-ħin kollu jfaħru lil xulxejn. Il-ħin kollu jammiraw il xulxejn. Hekk forsi kif kontu tagħmlu meta kontu warajjes u xi drabi kontu tesprimuh bil-kliem u xi drabi lanqas kontu kapaċi tesprimuh bil-kliem. Imma biżżejjed li tħarsu lejn xulxejn. Inti tara f'għajnejn it-tfajla tiegħek jew tara f'għajnejn il-ġuvni tiegħek l-ammirazzjoni, qiegħed jieħu gost bija, qiegħed jammirani. Ejjew nerġgħu nqajmuhom dawn l-iskills importanti fil-ħajja tagħna ta' żwieġ. Importanti, dawn jagħtukom il-ħajja l-enerġija, jagħtukom l-ispirtu. Iż-żwieġ ma jispiċċax biss obbligi, dmirijiet, liġijiet, regoli, le. Hemm bżonn li nerġgħu nqajmu l-ispirtu ta' din l-imħabba. It-tielet punt. Induru lejn xulxejn u mhux nitbedu minn xulxejn. Gottman isejħilha turn toward u mhux away jew against. Mod sempliċi ħafna ta' qed issajjar u qed jara l-aħbarijiet. U jgħidilha lilha jgħidilha ejja ħatara ara x'inhu jiġri ara x'inhu ma jgħidu fl-aħbarijiet u hi ma tkellmux tibqa' sejra ssajjar. Dak ifisser turning away. Turning away. Darba oħra dak forsi jerġa' jgħidilha, imma jekk terġa' tagħmel ilu, id-darba ta' ma jerġax jgħidilha. Jekk tifel jew raġel jew mara sejħitlek dowr lejja, mhux iddur lilien minnha. Jekk ma ddurx kontra taħja, jew biżżejjed issa bħalissa, qed tisma' l-ħabba tgħidli xejn bħalissa qed nara l-partita, tgħidli xejn turning against. Huma skills żgħar, però huma fundamentali għax jorbtu lil mara u lir-raġel ma' xulxejn bħala koppja. U hawnhekk nistedinkom tħarsu mill-ġdid lejn ir-relazzjoni ta' bejn Elkana u Anna li semmejna qabel il-bieraħ fl-ewwel ktieb ta' Samwel. Kemm kienu attenti għal xulxejn. Kemm Elkana kien attent għal kull ma tgħidlu Anna u Anna kienet attenta għal kull ma jgħidilha Elkana raġel tagħha. Ir-raba' punt. Nagħtu ċans li niġu influenzati minn xulxejn. Let your partner influence you. Ħafna drabi kull wieħed u kull waħda minna jkollna l-idea tagħna fuq ħafna affarijiet. U qatt ma nieqfu nistaqsu imma dak li qed naħseb jien imma huwa veru, imma huwa żgur tajjeb, imma żgur dak li qed tgħid lill-mara tiegħi jew dak li qed tgħid lir-raġel tiegħi żgur li mhux tajjeb ukoll. Jista' jkun li qed nara biċċa biss u qed jara l-biċċa l-oħra. Jew jien dejjem għandi raġun, jew waħdi għandi raġun. Jekk pereżempju se nixtru kamra tal-banju u hi trida mod u jrida mod ieħor, nispiċċaw kulħadd iktar iżomm il-pożizzjoni tiegħu. Jew war dejjem tgħaddi ta' persuna waħda. Li nagħtu ċans li niġu influenzati minn xulxin ifisser li kultant ngħid imma żomm. Imma tgħid jien dejjem għandi l-verità, tgħid il-verità dejjem qiegħda fuq in-naħa tiegħi, qatt ma tkun fuq in-naħa tar-raġel tiegħi, qatt ma tkun fuq in-naħa tal-mara tiegħi. Qatt
possibbli qatt. Kemm importanti li wieħed ipoġġi naqra lilu nnifsu fi kriżi. Hemm proverbju Ingliż li jgħid tal-injoranti li ma twaqqax lilek innifsek fi kriżi. L-injorant minnu dak li iwaħħal moħħu idija u jibqa' waħħal fuqha. L-għaref minnu l-intelligenti, dak li ma jaf xejn, dak li jwaqqa fi kriżi kollox, dak li għaliex, għax dak ikompli jibqa' jiskopri, ikompli jibqa' jitgħallem, ikompli jibqa' jfittex. Dak hu l-għaref. Dik il-persuna intelligenti. Allura, li wieħed ikompli iħalli li nnifsu jiġi influenzat mill-persuna l-oħra, fundamentali. Li nħallu lil xulxin ninfluenzaw lil xulxin. Il-5 punt. Insolvu il-problemi li jistgħu jissolvew. Solve your resolvable problems. Għax jista' jkun illi ħafna problemi li jistgħu jissolvew nħalluhom hemmhekk. Sempliċement biex ikollna fuq x'nargumentaw. F'dan l-istudju li qed insemmilkom ta' dan il-psikologu John Gottman jgħid illi 31% tal-konflitti, 31% tal-ġlied li nagħmlu ikun fuq issues fuq problemi li ma jissolvewx. Ma jissolvew qatt matul il-ħajja ta' żwieġ. Skużawni, qiegħed naqlibhom. 31% tal-konflitti li nagħmlu ikunu problemi li jistgħu jissolvew. 69% tal-konflitti għarwar. 69% tal-konflitti jkunu problemi li ma jissolvew qatt. Problemi li dejjem ikunu jerġgħu jitelgħu f'relazzjoni. Kienu hemm meta konna rajjes, imbagħad wara l-ewwel snin ta' żwieġ, baqgħu hemm wara 20-30 sena żwieġ. Dan xi fisser? Dan ifisser li almenu dawk il-31% tal-problemi li jistgħu jissolvew, nippruvaw nagħmlu kull ma nistgħu biex inneħħuhom min-nofs, insolvuhom u insolvuhom flimkien. Imma u dawk il-problemi li ma jistgħux jissolvew, ħafna drabi ma jkunux jistgħu jissolvew tafu għalfejn għax ikunu jmissu l-interessi personali jew tiegħu jew tagħha. U allura jridu ninżlu naqra iktar fil-fond fid-diskussjoni. Insemmilkom eżempju sempliċi. Per eżempju l-problema li u idum ħafna xogħol u idum tistenna ħafna fil-għaxija sakemm jasal. U nibqgħu niġġieldu fuqha u din ma tissolva qatt. Imbagħad issir ġlieda kbira mbagħad tlada minflok fit-8 jiġi fis-6 jew fis-7, imbagħad tgħaddi għaddu 3 ijiem u jerġa' li kien. U nerġgħu nibdew. Il-problema x'inhi? Il-problema hi li hu qiegħed idum għax-xogħol u li jew inkella li jgħid tridu iktar kmini id-dar, x'in il-problema ta' veru. Irridu niżlu iktar fil-fond, għax jista' jkun illi mhux jiġi d-dar kmieni għax meta jiġi d-dar kmieni jispiċċa jisma' gergejr. Allura mingħajr ma jinduna inkonxjament jippreferi jgħid minn aħjar nibqa' iktar fuq ix-xogħol. Imma ma nwaħħlux fija biss li qed gerger, inwaħħlu fih ukoll. Għaliex inwaħħlu fih? Għax jekk hu jiġi d-dar u jintefa' quddiem it-television u flok li jagħti daqqatej jew jintefa' fil-garaxx imma mingħajr qiegħed id-dar, jekk ar-raġel li qiegħed fil-garaxx ifisser qiegħed id-dar mal-mara, għall-mara ma jfissirx li qiegħed magħha. Jekk hu jiġi d-dar u jgħidli isma' ejja ħanagħmlu x'hemm bżonn nagħmlu flimkien, x'hemm bżonn ngħinek biex nagħmlu ma' hekk ħaġa oħra. Allura l-problema mhix tant jiġix fil-ħin jew fit-tard id-dar biex dik immi iktar profonda. Kemm aħna kapaċi noqogħdu ma' xulxejn, kemm aħna kapaċi nagħmlu xi ħaġa ma' xulxejn. U rridu nippruvaw naffrontaw il-kapaċità tagħna li nikkollaboraw, li nitkellmu, niftehmu, niddeċiedu u nesegwixxu nagħmlu flimkien. Is-sitt punt, il-problemi li ma jissolvewx, din diġà semmejnija, jaħbu diffikultajiet iktar profondi kif konna għadna qegħdin ngħidu. U l-aħħar punt, irridu nippruvaw niftehmu iżjed fuq l-iskop ta' relazzjoni tagħna, l-iskop ta' relazzjoni tagħkom. Dak li Gottman isejjaħlu create shared meaning. Create shared meaning. Jiena ninnota dejn. Meta koppja pereżempju tkun imsiefra, tistinka, taħdem biex taqla l-flus ħalli mbagħad tiġi hawnhekk lura Malta, kien jiġri dan mhux hekk 20-30 sena ilu kien jiġri ta' spiss. Jaħdmu jistinkaw, kunu l-Awstralja, l-Amerika, l-Ingilterra jew xi pajjiż jaħdmu jistinkaw biex imbagħad
iġemmu jiġbru xi ħaġa bil-ħsieb li jiġu. Meta jkollhom target qudiemhom anki li jkunu aħjar ekonomikament, ikunu aqoċċa flimkien, jintrabtu ma' xulxejn għax għandhom skop qudiemhom. X'in jitlaq dak l-iskop? X'in jiġu ħafna drabi jaqgħu fi kriżi. Allura jew jerġgħu lura, jew iridu jsibu skop ieħor iktar importanti. X'inhu l-iskop li jżommkom ma' xulxejn? Psikologu Taljan illi għandi ħafna stima tiegħu kien wieħed mill-lecturers kien jallimni saċerdot Don Alessandro Manenti, bravo ħafna, ħafna kitbit tiegħu anke ssibuhom fuq l-internet. Dan kien jgħidilna hekk, kien jgħidilna ejdulhom lill-miżżewġejn. Illi jżommhom ma' xulxejn, ir-raġel u l-mara iżommhom flimkien mhux dak li hemm bejniethom, mhux kemm iħobbu lil xulxejn biss, imma dak li hemm qudiemhom. Lejn xiex huma tnejn flimkien mexjejn. X'inhu t-target, x'inhu l-iskop, x'inhu dak li qed iżommkom flimkien, xi tridu telħqu. Issa ħafna drabi aħna lina ċara, għalina l-Maltin u l-Awċin ċara, aħna x'iridu nilħqu. Li tfal tagħna jilħqu, full stop. U meta jilħqu tfal imbagħad x'se nagħmlu? L-inneputijiet jilħqu, rridu naraw imma relazzjoni ta' bejnietna. Fejn inħalluha? Kemm qed nistinkaw għalija, kemm qed naħdmu għalija. Jien u flimkien, x'iridu nilħqu flimkien. Nġibilkom ftit eżempji, jien nixtieq nagħmel lila il-mara tiegħi kuntenta ħafna fil-ħajja. Dawn il-ftit snin li għandna qed naraw issa, mhux hekk, dawn iż-żminijiet qegħdin iġibulna ma' wiċċna kemm irridu napprezzaw mhux kull sija, kull sekonda tal-ħajja tagħna. Dawn il-ftit, allura kif ma nagħmilx kuntenta jien lil marti, kif ma nħobbix b'tali mod illi dik tista' tgħid il-bambejn batek f'ħajti, kemm għamilni kuntenta permezz tal-preżenza u bil-maqlub. Bil-maqlub. L-iskop li inħossuna sew flimkien, li npoġġu lil xulxin f'sitwazzjoni pjaċevoli flimkien. Li nagħtu lil nafusna lil xulxin ħankun naqra iktar evanġeliku. Illi nagħti li nnifsi għalejk, li nħobbok kif iħobbok Ġesu. Li nagħtik ħajti kif tani ħajtu Ġesu. Kif kollna daw l-iskopijiet ta' żwieġ, dan ix-shared meaning kemm importanti fil-ħajja tagħna. Kelma tal-aħħar fuq it-tfal, kelma żgħira ħafna fuq ir-relazzjoni tagħna mat-tfal. Importanti ħafna li fir-relazzjoni tagħna mat-tfal ikollna żewġ affarijiet ċari, żewġ affarijiet li huma fundamentali, żewġ kolonni illi mingħajrhom il-relazzjoni tagħna mat-tfal tkun bażwija. Jekk ma jkunux it-tnejn sodi, it-tnejn iridu jkunu hemm. Jekk ikun hemm waħda biss, ir-relazzjoni tagħna magħhom tkun zoppa, trobbija tagħhom mhux se tkun tajba. Imma kif ikunu hemm it-tnejn, it-trobbija tagħhom tkun tajba, il-formazzjoni tagħhom tkun tajba. L-ewwel qabel kollox. Ara tmorru bl-idea li t-tfal għandhom bżonn il-flus tagħkom. Le, m'għandhom bżonn il-flus tagħkom. Ara tmorru bl-idea li t-tfal għandhom bżonn id-djar tagħkom. Le, m'għandhom bżonn id-djar tagħkom. Żbaljata għall-aħħar. Żbaljata għall-aħħar. It-tfal għandhom bżonn ħaġa waħda tafu x'inhi? Li inti u r-raġel, inti u l-mara tħobbu lil xulxejn. Dik biss li għandhom bżonn. Tgħidulek staqsuhom, jekk għandkom it-tfal żgħar. Staqsuhom. Din hija riċerka xjentifika li jistgħu jagħmlu pereżempju minnu teacher jista' jippruva mhux bħalissa jistgħu tippruvaw online kif tridu. Staqsu l-itfal jgħidlu x'tixtieq mill-mamu id-dedi. X'tixtieq li jħobbu li xulxin, li jkunu sew. It-tfal tagħna jkunu sew, jkunu kuntenti jekk jaraw l-lom u l-missierhom sew. Il-bqija lanqas ikollhom ma nafx kemm il-flet, lanqas ikollhom ma nafx kemm flus fil-bank, lanqas jekk ikollhom ma nafx kemm artijiet imma huma missierhom il-ħin kollu sejrejn ġlieda waħda ma jkunux kuntenti. Ma jikbrux sew. Ma jikbrux sew. Allora l-ewwel qabel kollox it-tfal għandhom bżonn ħaġa waħda li jaraw l-lom u l-missierhom iħobbu lil xulxin. Jien naħseb li taraw ċertu programmi fuq it-television. Bħalma narawhom jien kultant. U tinduna, ħaġa tal-għaġeb. Isiru kemm isiru separazzjonijiet, isiru kemm isiru divorzi, u tgħidu iwa tfal jidraw iwa, u dak ma jarħarsux lejn l-oħra u iwa. Staqsi lit-tifel jew lit-tifla. Staqsihom. U ara xejdulek, ara xejdulek. Interessanti għax jekk jien
ġismi, il-persuna tiegħi tajat il-ħin kollu ommi u missieri li għamluni u xek. L-isperma ta' missieri u l-bajda tommi għamlu lili. Jien din nibqa' ngħajjata mhux biex b'ġismi imma nibqa' ngħajjata b'moħħi u b'qalbi. Il-lom u l-missier rridhom jien rridhom u kista jkun rridhom flimkien għaliex għax jien wieħed, jien m'iniex tnejn, ommi u missieri, jien wieħed. Jien wieħed. Għandu raġun Ġesu li jgħid isma' dak li jaqqa' Alla ma jistax jifirdu l-bniedem x'aqqa Alla. Il-mara u r-raġel, le, Alla ma jiena l-aġna li għamel Alla tommi u ta' missieri, it-tifel u t-tifla huma l-aġna. It-tifel u t-tifla. L-aġna tommhom u ta' missierhom, daka Alla. U ma jifirdu ħadd. Inti ħares lejk innifsek, l-esperjenza tiegħek. Forsi intu kol ġarrabt l-esperjenza ta' separazzjoni tommok u ta' missierek. Tibqa' tajat ma' u pa. U ħafna drabi, anki jekk l-imħabba tinbidel f'mibeda, lajta ssir iktar kbira, iktar ħarxa. Ma rridx naraħ iktar bajnejja x'għamilli. Imma għaliex x'hemm taħt net. Hemm weġa' għalfejn imħabba feruta. Għax nixtiequ x'irridu. Allura l-ewwel ħaġa importanti, it-tfal tiegħek għandhom bżonn jaraw lilek tħobb ir-raġel, lilek tħobb lill-mara. Għandhom bżonn li jkunu ċerti minn dik l-imħabba. Mhux se nitlaq minn hawn, se mmur minn hemm, se mmur għand l-avukat minn hawn. Quddiem it-tfal għandhom bżonn ikunu ċerti minn dik l-imħabba. Mhux qiegħed ngħid fejn hemm vjolenza jew fejn hemm problemi serji u x'hekk għax ikun hemm sitwazzjonijiet li aħjar imbagħad il-ġenituri jisseparaw. Mhux imma kultant fuq ħmerijiet. It-tfal tagħna għandhom bżonn ta' żewġ affarijiet, l-ewwel qabel kollox. Dixxiplina, x'jiġifieri dixxiplina, mhux bis-sawt, mhux hekk. Dixxiplina jfisser il-kelma dixxiplina ġew mill-kelma dixxiplu, dixxernera jfisser titgħallem. Dixxiplina, mhux bis-sawt, mhux hekk. X'jiġifieri dixxiplina? Ikollhom valuri ċari. Jafu id-direzzjoni tagħhom x'inhi, valur ċar. Din tajba, din ħażina. Kemm ngħidulhom aħna isma' tixrobx id-drinks għax jagħmlulek il-ħsara. Isma' tikilx junk food għax jagħmellek il-ħsara. Ngħiduhomlhom dawk l-affarijiet u nagħmlu sew. Imbagħad ngħidu le mamudija ma ntuwilhomx għax inkella intuhom il-mamudija nibrainwashjawhom inkunu diġà. Inti tħallih jikolli jrejt, inti tħallih imur l-iskola meta jrid jew meta ma jridx. Le. Għax taf temmed l-iskola itajba lih. Allura jekk il-problema qiegħda l-problema, jekk hawn xi ġenitur li jgħid isma' jiena il-mamudija jew tqarbina mbagħad jagħmilha meta jikber. Il-problema mhux it-tifel x'jażel it-tifel, il-problema għax jien m'intix konvint li tqarbini hija tajba, li l-griżmi hija tajba, dik il-problema. Allora titrasferix fuq it-tifel, tipprojettajx fuq it-tifel jew fuq it-tifla li forsi fehem iktar minnek x'jiġifieri titqarben jew x'jiġifieri tagħmel il-griżma. Ibda staqsi intejt imma mela x'jiġifieri għalija titqarben. Għamel domandi int għalejk. Allura dixxiplina l-ewwel qabel kollox. Importanti l-valuri u irid jidħol ir-rol tal-missier li sfortunatament u xek kulħadd jgħid bħalissa il-psikoloġi sikwiti tennu jgħidu li qegħdin ngħixu fi kriżi tal-paternità, tar-rol tal-missier, il-valuri. Il-missier qiegħed hemmhekk biex jgħid jagħti direzzjoni, il-values. Il-kolonna l-oħra importanti hija l-affettività, l-imħabba. Hija illi tfal iħossu il-care, il-concern tal-omm u tal-missier. Iħossu żejl it-tannieqa tal-omm u tal-missier. Dawn it-tnejn huma fundamentali fir-relazzjoni ta' bejn il-ġenituri u l-ulied. Fundamentali, it-tnejn li huma. Ma jistax ikun hemm iktar minn waħda u nqas mill-oħra, jew iktar minn waħda u nqas mill-oħra. Ma jistax ikun hemmhekk. Imma jridu jkunu f'bilanċ it-tnejn flimkien. Noqogħdu ħafna attenti għaliex. Għax ħafna drabi li qed jiġri f'pajjiżna u minħabba li għadna u xek għadna ma settiljajniex aħna bħala soċjetà għaliex għax forsi l-ġenituri tagħna jew forsi n-nanniet tagħna kienu minn dik ir-razza ta' nanniet li baqgħu id-dar ma marrux jaħdmu għax-xogħol. Allura kważi għadha ma daħlietx u xek bħala parti integrali mis-soċjetà Maltija għawċija illi l-mara għadha mhijiex
integrata għal kollox li l-mara taħdem, li l-mara wkoll għandha x-xogħol tagħha, allura x'jiġri. Ir-raġel u l-mara tnejn imħabtin impenjati bix-xogħol, it-tfal ħafna drabi spiċċew jew għand in-nanniet, jew forsi x'imkien ieħor mhix ħaġa ħażina importanti, hekk għandu jsir, ma jistax isir mod ieħor, però jiġu neqsejn waħda minn dawn it-tnejn. Jew waħda jew l-oħra, jew l-affettività jew id-direzzjoni. Id-direzzjoni meta l-ġenituri għandhom ċertu valuri u n-nanniet imbagħad u xek. Sintendi normalment man-nepotijiet ikunu ħafna iktar light, ikunu ħafna iktar lenient, n-nanniet permessivi milli mat-tfal, ma' wliedhom. Waqt li l-ġenituri forsi jkollhom, allura hemmhekk tiġi xxejkjata l-ewwel kolonna, l-kolonna tad-dixxiplina. Imma jista' jkun ukoll tiġi xxejkjata l-oħra, l-kolonna tal-affettività. Għaliex għax billi l-parents ħafna drabi iħossuhom guilty ħatja minħabba nuqqas ta' possibilità li joqogħdu ma' tfal li jkollhom il-ħin ma' tfal, allura x'jagħmlu? Jiġu rikattati. It-tfal imorru jokorbu għal dik u għall-oħra, u għal dak l-oġġett u għall-ieħor u għall-mobile, imbagħad il-mobile il-ġdid li ħareġ, imbagħad il-PlayStation il-ġdida, imbagħad u l-omm u l-missier jispiċċaw minħabba l-guilt feeling minn għalihom qegħdin iħobbu l-itfal u jkunu qegħdin jaqduhom b'mod żbaljat. It-tfal tagħna nħobb ngħidha m'għandhomx bżonn ta' preżenz mingħand il-parents, imma għandhom bżonn ta' preżenza mingħand il-parents. Nikkonkludu daw l-eżerċizzi kelma żgħira hekk. Se nagħtikom lista twila ta' suġġerimenti, mhux veru ta' suġġeriment wieħed biss. Li jiena għalija jiswa daqs is-suġġerimenti kollha. Mhux daqs eżerċizzi li għamilna ma jiswaw xejn, dak li jedna ma jiswa xejn. Dak issa il-kol kemm intom se tinsew, mhux hekk tgħaddi ġurnata oħra tnejn, u x'ġurnata tisemgħu l-aħbarijiet il-lejla jew jintesa kollu. Allura biex ma jiswix għal xejn, tajjeb x'iridu nagħmlu? Ħaġa waħda. Jien din mhux ngħidha, mhux nitloba, nokkrob qudiemkom. Ibqgħu talmu. Fuq kollox ibqgħu talmu fuq Ġesu Kristu. Hawnhekk fil-parroċċa għandkom il-possibilitajiet. Naf li hawn komunità Ewkaristika, naf li hawn lezzjo divina, naf li hawn żewġ gruppi tal-familji. Please, tisħħux tinqalgħu minn ġodjarkom, tisħħux titlu fi grupp illi forsi kien qiegħed hemm tisħħux, please. Għalikom, mhux għalija, laqas għall-kappillan, aħna rin iktar xogħol. Għalikom, jekk intom tridu tkunu aħjar, please, ibqgħu talmu. Ejjew flimkien ħanitlob din il-grazzja għalikom quddiem Ġesu il-lejla. Biex anqal fikom, inissel fikom, ix-xewqa li tibqa' titgħallem. Min jibqa' jitgħallem ibagħad jinqas. Min jibqa' jitgħallem jibqa' żagħżugħ.
Qabel nagħtikom il-barka ta' Ġesu Ewkaristija, nixtieqek ngħid kelma ta' grazzi mill-qalb lil Dun Anton tal-5 messaġġi tant utli illi wassal lilkom eżis koppji. Nissuġġerilkom ukoll jekk tafu b'xi koppja illi forsi għandkom dubju segwewx dawn l-eżerċizzi, forsi tagħtuhom telefonata, dawn peress li qegħdin fuq il-Facebook se jibqgħu hemm. U allura anki intom stess jekk kunu tixtiequ terġgħu tisimgħu tagħna li nwassluhom live dawn l-eżerċizzi u anki illi issa minn nhar il-Ħadd li ġej ser nibdew anki nxandru qudiesa live minn hawnhekk minn din il-Knisja parrokjali tagħna. Kull jum minn nhar il-Ħadd li ġej fit-3 ta' wara nofsinhar. Nitlob issa fuqkom il-barka ta' Ġesu Ewkaristija.